Irrid nibqa' nisma' lin-nies, nixtar il-kummenti u dak li jgħiduli biex inkun nista' nirrappreżenta l-poplu kif inhuwa xieraq. Dan issostnih il-kandidat għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Michael Merċieqa li wiegħed il-lealtà tiegħu lejn il-poplu Malti Wawċi f'attività ntella minnu l-erba' filgħaxija. Huwa tenna l-importanza li l-politiku jisma' il-problemi ta' kull persuna. Min-naħa tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalisti Jidrindelija qal li Michael Merċieqa ta' kollox għal pajjiżna f'dan il-mument mill-aktar importanti poġġa lil pajjiżna u lil Partit Nazzjonalista qabel kull interess personali tiegħu. Fil-messaġġ li għadda f'din l-attività, il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem dwar il-kampanja negattiva ta' soċjalisti f'Malta u insista li mill-bidu sa tmiem Muscat irid li kollox idur miegħu. U qal il-messaġġ tal-Partit Nazzjonalista huwa l-għaqda flimkien għal pajjiżna fl-Unjoni Ewropea. Tul l-attività kien hemm numru ta' kandidati għal kunsill lokali li l-koll qed jaħdmu biex ikun hemm rappreżentanza soda tal-Partit Nazzjonalista fil-lokalità rispettiva tagħhom.